B'investiment ta' 18 miljun euro l-lukanda Dolmen ingħatat dehra ġdida. Biex setgħu saru x-xogħlijiet, il-lukanda ngħalqet fil-15 ta' Novembru u reġgħet fetħet il-bibien tagħha f'Marzu ta' din is-sena. Meta l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis inawgura l-investiment, kien innutat kif il-lukanda rat li ssaħħaħ is-settur tat-turisti li jiġu għall-konferenzi. Fil-fatt, il-General Manager tal-lukanda Alex Paċ spjega kif il-lukanda qed toffri iżjed faċilitajiet. Issa konna wasalna fi stat li il-hotel ridna ntuha revamp tajjeb li għadna qed naraw il-settur tal-konferenzi, aħna hawnhekk nispeċjalizzaw fil-konferenzi, għandna l-Oracle li hija conference hall li mibnija minn 1990 u għadha sabiħa immens. Magħha peress li qed naraw li d-domanda tiżdied fil-konferenzi żidna iktar swali, kellna swali li kienu daqsxejn baxxi u kultant konna problemi bihom biex inbijawhom. Issa dik solvejnija għax ollejnilhom anki s-ceiling, jiġifieri issa għandhom saqaf għoli u ġew bellezza. Sar rinnovar taċ-ċentru tal-konferenzi b'installazzjoni ta' apparat awdjoviżiv tal-ogħla livell fl-istess waqt li sar xogħol ta' rinnovar fil-kmamar tal-lukandi u kmamar tal-ikel b'kamra partikolari t-turisti gawdi veduta mill-isbaħ tad-Dolmen innifsu. It-turist li qed ikompli jażel lil Malta biħġaru tant li fl-ewwel 3 xhur tas-sena ġew kważi 350,000 turist, 24% iktar mill-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Fl-isfond tal-investiment bla preċedent mill-lukandira, il-Ministru Edward Zammit Lewis qal li s-suċċess f'dan il-qasam huwa r-riżultat ta' gvern li ħadem mill-qrib tas-settur privat. Dawn ma jiġux b'kombinazzjoni, jiġu b'xogħol u b'ippjanar illi pereżempju fix-xitwa rajn iktar is-settur tal-konferenzi, rajn iktar il-kultura. Ftemni iktar mas-settur privat dejjem naħdmu jitfid. Kien hemm investiment mill-gvern. Kif qed naraw pereżempju t-toroq tal-madwar il-promenat. Kien hemm investiment ta' 18 miljun f'din il-lukanda Dolmen illi daw kollha flimkien jagħmlu servizz turistiku aħjar, prodott turistiku aħjar.